ilu joġbu juri ħniena u hu jerġa' jħenna lina, jixħed ħżunitna taħt sakajħ, jarmi ħtijietna kollha f'keħ il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakob bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abram, bħalma ħlift il-missirijietna minn żmien il-kedem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-lalla. Salm responsorjali. Ħanin u twajjeb il-mulej. Birek roħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha imbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek roħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubitek kollha, ifejjak il-mart tiegħek kollu, jifdi lil ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Ħanin u twajjeb il-mulej. Ma jaqgħodx jitlewem magħna u anqas jinkorla għal dejjem, ma mexiex magħna skont ma ħakkom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħakka ħżunietna. Ħanin u twajjeb il-mulej. Dak skemm huma ismewiet il-fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Dak skemm u imbiet il-vant mill-punent, hekk u jbiet minna ħtijietna. Ħanin u twajjeb il-mulej. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Ħankum u immur għand missieri u ngħidlu, missier dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Glorja u tifħir. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-pubblikani u l-medinbin kienu jgħalżqu lejn Ġesu biħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej kif ukoll il-kittieba kienu jgħenkmu u jgħidu nies midinba jilqandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabbola. Kien hemm raġel li kellu żewġ ċuliet. Iż-żgħir qal lill-missieru, Missier, agħtini s-sem li jmiss lili mill-ġejt. U dak qasmilhom il-ġejt. Ma kinux għaddew wisq ġranet meta żgħir sar kollox u telaq minn beltu lem pajjiż imbiet. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajjam tajra. Meta ħela kull ma kellu, fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li bagħtu fir-raba tiegħu jedraħ nieser. Kien jixtieq kieku jimla zaqqu imqarb bil-ħarrub li kienu jieklu ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu u qal kemm l-avranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xaba u jien qiegħed hawn immut bil-ġuħ. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-avranti tiegħek. Qam u telaq għand missieru. Iżda kif kien għadu fil-bogħod, missieru lemħu u tħassru, u bġirja waħda mar inxteħed fuq onqu u biesu. Qallu ibnu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda l-missier qal lill-qaddejja tiegħu, isaw, ġibulu l-libsa l-isbaħ libsa u xiddu wielu. Libsulu ċ-ċurket f'sebgħu u s-sandli f'riġlejh. Ġibu l-oġol li msemmen waqtluh, ħan jieklu u nagħmlu festa. Għax dan ibni kemm mejjed u reġa' qam, kien mitluf u jinstab, u għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fil-ħalqa, u għawriġa lura kif wasal qrib id-dar semma daqq u sfejn. Sejjaħ wieħed mill-qaddejja u saqsih dak x'kien. Qallu dak, hawn ħuk, u missierek qatillu l-oġol li msemmen għax teġa' kisbu qawwi u sħiħ. U inkolla u ma rridx jidħol ġewwa. Iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Ara, qal lill-missieru, ili dawn is-snin kollha naqdik
kelmtek ma ksirtilek qatt. U kieku qatt lili tajtni gidej biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbiebi. Imbagħad jiġi dan ibnek liberali ġidek man nisa żienja u lilu toqtollu l-oġol li msemmi. Qallu missieru ibdi, inti dejjem miegħi u kull ma hu tiegħi huwa tiegħek, imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan ħuk kien mejjed u reġa' qam, kien mitlub u instab. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħanejt kelma dal-Vanġelu naħseb timmeditaħ trid mhux tikkummentaħ. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-profeta Mikejja hija talba lill-Alla biex iħenna għalina. Alla ma jieħux pjaċir bid-dnub tal-bniedem, anzi, kull dnub huwa offiża kbira lill-Alla. Imma Alla jaf iħenn u għamna Alla jħenna għalina. Aħna ngħixu bil-ħniena tal-Alla. Dak li jgħidlu hawnhekk. U ma jżammx il-kollha tiegħu għal dejjem għax lilu jogħġbu juri ħniena. Il-nubiet tagħna il-mulej jitfaħħhom f'qiegħ ta' baħar, jinsihom iwarrabhom minn qudiemu. Ma jagħmilx bħalna li nibqgħu niftakru id-dnub ta' ħaddieħor għax darba qed li hekk, għax darba għamilt li hekk, għax darba għamilt li dikrazzjoni ħażina u x'in nara. Ara mhux hekk Alla. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum hija parti mill-kapitlu 15 ta' San Luqa fejn għandna l-paraboli tal-ħniena tal-Alla. Din ngħidula tal-liben il-ħali s-soltu issa normalment bdejna ngħidula il-missier il-ħali, il-parabola tal-missier il-ħali, ħali fil-ħniena. Din il-parabola hija ġawra fil-Vanġelu ta' San Luqa. Tajjeb biex ngħid kelma. Din il-parabola Ġesu jirrispondi il dawn il-Fariżej li kienu jgergru għal Ġesu għax jikol mal-midin bejn. U Ġesu jagħtihom din ir-risposta, il-parabola tal-missier ħali. X'ħanejt żewġ kelmiet. It-tifel iż-żgħir jitlob lill-missieru il-wirt li kien imissu. Fi kliem ieħor qiegħed iqis lill-missieru qisu mejjed. Qisu mejjed. Ma jeżistix. U mar berbaq ġidu, telaq mid-dar berbaq ġidu, u huwa sejjer aktar ma jitbiet mid-dar aktar jitlef id-dinjità tiegħu kemm sabiħa din. Aktar ma jitbiet mid-dar iktar jitlef id-dinjità tiegħu sakemm jasal sal-qiegħ jiekol l-ikel tal-ħnieżer. Ara, il-Lot ma kinux irabbu ħnieżer. Għal-Lot il-ħanżir huwa annimali mniġġes. Mela meta San Luqa, meta Ġesu qed jgħidilna li dan ma jara l-qżieqes, indirettament qed jgħidilna dan sar pagan. Sar pagan. Għarafti. Tispikka mhux l-imġiba ta' dan iż-żejr, imma l-ħnina tal-missier li jarrex hemm dik il-pittura ta' Rembrandt tiftakruha. Dak il-missier li jilqa' lill-ibnu għal kubtejh qudiemu hemm pittura sabiħa u għajnejh impex b'xejn ifittex lill-ibnu. Għajnejn ta' Alla impex b'xejn ifittex lill-midneb biex jerġa' lura. Hawnhekk għandna id-definizzjoni ta' dnub. X'inhu d-dnub? Għandna diversi definizzjonijiet hawnhekk. Waħda minnhom hi x'in mess il-qiegħ daħal fih innifsu. Xi tfisser daħal fih innifsu? Ġif sensieħ. Bit-Taljan qiegħda miġnun, fuori di se, kien fuori di se. Id-dnub jagħmlek miġnun. Ara ftit.
Imbagħad daħal fih innifsu beda jirraġuna. U qal imma kemm jien niblaħ. Id-nub ukoll hawnhekk jippreżentawlna bħala kien mejjed u issa reġa' qam. Il-nub huwa mewt fil-ħajja tal-bniedem. Interessanti li t-tnejn li huma tfal kellhom bżonn tal-konverżjoni. Anke l-kbir li kien jobdi l-liġi ma kienx kuntent, kien fid-data missieru ma kienx kuntent. Tista' tkun għalina tot tal-Fariżej li kienu josservaw il-liġi ma kienux kuntenti. Ara. Tot għalina kollha kemm aħna, kollha midin bejn. Aħna kollha kemm aħna għandna bżonn tal-ħniena tagħna. Kollha kemm aħna għandna bżonn tal-ħniena tagħna. M'aħniex qaddisejn aħna, ħadd minna. Ħuti jeżis nitolbu lill-missier l-ħniena biex f'dan iż-żmien qaddis tar-Randan ixerred fuqna l-maħfra tiegħu u jilqana fih danu. Aħna u intennu għatina widen mulej u ħenna għalina. Għatina widen mulej u ħenna għalina. Għall-Knisja biex tkun sinjalu strument ta' maħfra lil kull bniedem nitolbu. Għatina widen mulej u ħenna għalina. Għal kull min hu responsabbli mill-ħarsien tal-ġustizzja u għal min jaħdem biex tinżamm l-ordni u l-paċi fil-pajjiż nitolbu. Għatina widen mulej u ħenna għalina. Għaż-żgħażagħ li telqu mid-dar jew li huma mċaħdejn mill-imħabba tal-ġenituri nitolbu. Għalina l-koll inħossuna mid-inbejn biex ikollna l-kuraġġ inqumu u nerġgħu lura lejk b'impenn sinċir ta' ħajja nisranija nitolbu. Għalina l-koll ġejna għal din l-Ewkaristija biex niskopru dejjem aktar li r-Randan huwa l-mixja mid-dnub tagħna, mill-eżilju tagħna, mid-dnub tagħna, mill-mewt tagħna għad-dar tal-missier nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għedjom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk kollha li llum ġejn iżuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, u nitolbu mod speċjali għal morda u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Ismana, nitolbuk għal dawk kollha li tilfu t-triq, għal dawk li tbedu mill-liġi tagħna, mill-prattika reliġjuża, nitolbu għal insal li huma berdejn fil-prattika reliġjuża u għal dawk li waqgħu fil-vizzju nitolbu. Fl-aħħar nett nitolbuk għal paċi fid-dinja, mulej ħenna għalina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Nitolbuk għal Monsignor Giuseppe Portelli biex tinsaħħtijietu kollha u twaslu fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti missier twajjeb u ħanin, iddum biex tagħdab u kollu ħtieba magħna midinbejn. Ilqa' l-offerta tat-talb tagħna biex is-sem tagħna fis-sagrifiċċju waħdini ta' ibnek jaqlalna l-maħfra ta' dnubietna bi Kristu Siedna. Insibu numru 4. Jien ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissilet imma inti tħobni u għalija li bidejja nitħolbok misli din qalbi jinħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm Bjegħ il-mulejja ma tal-mulqien kollu għax fit-tjubitek tajt l-imbit li qegħdin nofrulek
frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej jumnu nidmu qudiemek u għamil jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex permezz ta' dan is-sagrament imqaddes ikollna l-frott tal-fidwa tagħna ħalli nrażnu l-ġibda tagħna għal ħażen u naslu għal premju tas-salvazzjoni. Bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Bniżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ħa niċċelebraw flimkien l-ewwel talba tar-rikonċiljazzjoni, talba Ewkaristika adattata ħafna għal dan iż-żmien ta' Randan. Sewwa xieraq tas-sew li nroddulek ħajr mulej Missier Qaddejs għaliex inti kollok tieba u ħniena u ma tgħidix tħeġġiġna għal ħajja aħjar. Twedna bla qiegħda l-maħfra tiegħek u tissieden lil midien bejn biex jafdaw biss fit-tieba tiegħek. Int ma tbijjeċ minna għalkemm ksirna kemm il-darba il-patt tagħna miegħek. Iżda bibnek Ġesu Kristu Siedna jintirbat miegħek il-bnedmin kollha brabta hekk qawwija li xejn ma jista' jħollha. U issa li taj dan iż-żmien ta' grazzja u rikonċiljazzjoni lil poplu tiegħek u widu lejk għatih il-ħajja mill-ġdid fi Kristu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li bla qiegħda jissawwa fina ħajkun ta' servizz għall bnedmin kollha. Għalhekk mistaġbin b'dan l-għemil tiegħek ta' ħniena nroddulek ħajr u nsieħbu t-tifħir tagħna ma' dak tal-tajja kollha tas-sema biex nfaħru l-qawwa ta' mħabbtek u nxandru l-ferħ tagħna għas-salvazzjoni li ksibna aħna u ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. U Alla inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddejs bħalek. Ħares għalek lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Siedna Ġesu Kristu li fih aħna l-koll uliedek. Meta konna mitlu fejn u ma stajniex aktar nersqu lejk, inti ħabbejtna b'imħabba li ma bħala. Ibnek il-għażiż li hu waħdu l-ġust talilu nnifsu f'idejna u ma smerx li jkun imsallab għalina. Iżda qabel ma fetaħ idej fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjala għal dejjem tal-patt tiegħek magħna li tjagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxiepli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, bierek, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-demm li kien se jxerred fuq is-salib, ħaj il-kalċi mimlin bejt reġarat il-ħajr, taħ l-ħbiebu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu lejn tagħna u sliem tas-sew għalina
u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġġa tiegħu nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missielek tal-ħanin, fit-tieba tiegħek ħares bħalsa taħnina lejn dawk li qed tolbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispiritu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull ferda bejniethom. Żommna l-kol fehma waħda u qalb waħda mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton. Enna inħejju l-miġġa ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema mal-Verġni Marija u mal-Apostli, ma' Santa Felicita u Santa Perpetwa, ma' ħutna l-mejtin, mal-Monsinjor Giuseppe Portelli, li aħna nafdaw għal-ħnina tiegħek, imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdejt u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna nroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismew wiegħed jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu id-din dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażin. Żommi tiegħek tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejq. Insibu il-numru 9. Neżajt mill-ġil u l-majestra, baxxejt rasek b'umilità, minn dawk stess soffrejt, il-għattu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubiet irfajt, meta mitu irixu xrajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrid il-qimek u l-ħejn,
bimħabti li tilqimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek biss, ħajtek ħajt biex li biss, leħni l-għolli lejk, Ġesu irrid inqimek. Eżajt bil-ġmiel u l-majestra, baxxejt rasek b'umilità, min daw stess sofrejt, jihlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess tubiet jirfajt, meta bittu jirxuxtajt, jibħassar tanin, hemm fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrid inqimek u mulej, bimħabti rrid inqimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek biss, ħajtek tajt biex li biss, leħni l-għolli lejk, Ġesu irrid inqimek. Fil-bankiet għandkom karti żgħar ta' ringrazzjament taraw issibux waħda. Ħanejdu ringrazzjament flimkien. Knisja. Nixtiequ narfu u napprezzaw l-imħabba u d-tbatija tiegħek għalina. Nixtiequ npattulek għall-uffiżi li kollna ngrati tfajna fuqi. Nitolbu li l-imħabba tiegħek lejna li deret sewwa b'ħnientek fuq dil-miżerja. Għenna nerfgħu salibna kuljum u naħdmu biss għall-glorja tiegħek. Għenna nagħrfuk fl-oħrajn u għamilna messaġġiera tal-ħniena u t-tieba tiegħek magħna. Ħadkun Marija ommok u omna l-għajnuna u l-għalliema tagħna. Nitolbu. Itqalbina b'qazza li għamilna mulej twassal il-ħidma tagħha fil-qiegħ ta' qalbna u b'qawwa kbira timlina b'kull ġejt. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarijiet li talbitna l-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Olam Mikki.